Irridu politika nadifa, soċjetà ġusta. Dan kien l-appell prinċipali waqt protesta paċifika li saret is-sibt filgħodu quddiem Kastilja organizzata mill-Moviment Graffiti. Il-protesta li għaliha kien hemm preżenti dawk li qisu ruħhom soċjalisti, xellugin u progressivi f'Malta saret fid-dawl tas-sitwazzjoni li pajjiżna jinsab fih. Il-folla kienet pjuttost numeruża, bosta kartelluni li jinkludu messaġġi fost oħrajn dwar is-sitwazzjoni preżenti u b'appelli għal politika tradizzjonali ta' pajjiżna. Apparti jekk il-Moviment Graffiti ħejja ittra li ser tkun qed tiġi ppreżentata lil kabinett tal-Gvern li fiha tiddeskrivi l-tħassib u d-dispjaċir serju ta' dawk li għandhom twemmin politiku xellugi u ħeġġeġ lil dawk kollha li jidentifikaw ruħhom ma' dawn il-valuri biex jiffirmaw din l-ittra. Andre Kallus, attivist tal-Moviment Graffiti, saħaq li permezz tagħhom inħoloq spazju għal dawk ta' twemmin politiku xellugi li jinsabu disgustati b'dak li qed jiġri f'pajjiżna u qal li suppost il-Gvern Laburista jħaddan dawn il-valuri iżda nessihom kollha. Iddeskriva s-sitwazzjoni li ninsabu fiha bħala ħakma ta' ftit li jaraw biss l-interessi tagħhom u lil ta' madwarhom. U appella għal kuraġġ biex minflok Malta ta' klikka ikollna Malta ġusta. Fost id-diskorsi tal-kelliema spikkaw appelli għal Malta aħjar mingħajr polarizzazzjoni assoluta ta' bipartiżaniżmu. Issemmew il-valuri tal-ugwaljanza u laqda fost oħrajn, valuri li suppost jissimbolizzaw gvern xellugi. Madankollu nnutaw li jekk tanalizza s-sitwazzjoni sew, wieħed jinnota li dawn il-valuri ixxejnu għal kollox. Messaġġ ieħor li l-folla laqet hija li hemm bżonn ta' politika alternattiva, politika li tkun ekonomika imma li telimina xejjen l-inugwaljanza minn fuq tkompli tħawwel u tkabbar dan.